tifel jismu George. Kien hemm xi tfal qed jiftehmu biex jibdew il-logħba. L-tfal kollha għażluhom minn barra wieħed għax ma kienx tajjeb daqs l-oħrajn fil-logħob. Kien jismu George u kull jum preka. Iżda xorta ħallewh jilgħab. George kien jixtieq jilgħab ma' tfal sħabu imma ħafna drabi ma kienx ikun jiflaħ. Ma kienx b'saħħtu biex jiġri wara l-ballun. Fl-iskola kien bravu, kien joqgħod attent, jobdi lit-teachers u jagħmel il-homework bil-għaqal. Kien jifraħ meta fl-eżami iġib marki tajbin, anki ommu u missieru kienu jifirħu bih. It-teachers kienu jħobbuh għax qishom kienu jafu li meta jikber se jkun teacher huwa stess. Imma teacher li jgħallem lil ħafna nies. U hekk ġara. Wara l-iskola taż-żgħar, George baqa' jistudja u meta kiber ftit ieħor beda jmur l-iskola fejn jitgħallmu dawk li se jsiru qassisin. Studja l-Mezz, l-Ingliż u anke l-Franċiż. Imma l-iktar li kien jistudja kien fuq Ġesu u kemm iħobbna. Ried li mhux hu biss iħobb il-Ġesu imma t-tfal u l-kbar ukoll. Għalhekk sar qassis u kien ikun fil-Knisja tal-Ħamrun. Kienu jsejħulu Dun George. Mill-ewwel beda jgħallem lit-tfal dwar Ġesu ġo kamra żgħira fil-Ħamrun. It-tfal kienu jieħdu pjaċir jisimgħuh għax kien jgħidilhom xi ċajta wkoll. U minn dak iż-żmien sal-lum ħafna tfal saru jħobbu lil Ġesu għax Dun George fetaħ djar oħra ma' Malta u Għawdex fejn tfal bniet u subien imorru għad-dutrina. It-tagħlima tal-istorja. Lil Dun George minn nhar il-Ħadd 3 ta' Ġunju tal-2007 bdejna nsejħulu San George Preka. Kif insejħu lill-qaddisin ta' isimna jew tal-post fejn noqogħdu. Bħalma kien ikellem lit-tfal meta kien jgħallimhom, Dun George se jibqa' jkellimna f'qalbna, jibqa' jgħidilna biex inkunu bravi fl-iskola, fid-dar, fil-logħob u kull fejn inkunu. Se jibqa' jgħidilna biex nitgħallmu aktar dwar Ġesu għax huwa kien jgħid li min ikun jaf lil Ġesu isir jħobbu iktar. Bħal George, it-tfal tal-lum ukoll jistgħu jkunu bravi għax anke tfal jistgħu jsiru qaddisin.